Grupp ta' tfal li jgħodu f'dar San Giuseppe f'Santa Venera se jkollhom il-ħolma tagħhom issir realtà. F'Settembru li ġej dawn se jmorru għal btala l-Italja grazzi għal qalb tajba ta' grupp ta' 6 nisa kif ukoll ta' Sinjura Michelle Muscat u l-membri parlamentari Deo De Battista u Silvio Parnis. It-tlieta wara nofsinhar Michelle Muscat iltaqet ma' dawn it-tfal kif ukoll ma' Patri Franccini, id-direttur ta' Dar San Giuseppe. Waqt li qadet ftit ħin issir tafhom is-Sinjura Muscat ħeġġithom sabiex ikomplu jistudjaw. Alison Bezzina spjegat kif f'April illi għadda sar irkant ta' 20 pittura online. Bis-saħħa ta' dan l-irkant kif ukoll permezz ta' mixja li saret mill-Belt sar-Rabat inġabru madwar 14,000 euro. Aħna dejjem ħlomna li t-tfal jgħixu fil-home darba kemm idumu magħna almenu darba f'ħajjithom ikollhom l-opportunità li jsifru barra minn Malta kemm bħala vaganza u anke bħala twessieħ tal-orizzonti tagħhom bħala tfal biex ikunu wkoll tfal ta' tfal ta' pajjiżna. Forsi f'dan iż-żmien tas-sajf fejn kulħadd qegħdin fil-bajjiet u fis-sajf u eċċetera, faċli ninsew li għandna ħafna sitwazzjonijiet soċjali ta' tfal li jgħixu fil-homes li għandhom bżonn għajnuna kemm il-homes partikolarment u anke sitwazzjonijiet ta' tfal li għaddejjem minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom u l-appell tiegħi huwa għall-pubbliku biex ikun ġeneruż anke mad-djar ta' tfal li għandna f'pajjiżna biex it-tfal tagħna innatuhom l-aħjar possibbli. Fl-Italja tfal se jżuru diversi postijiet fosthom Gardaland u Caneva World, Safari Zoo, il-ground tal-futbol ta' San Siro u l-Belt ta' Venezia.